Gvern Nazzjonalista irraħħas it-tariffa ta' matul il-lejl għal karozzi minn 13 ċenteżmu għal 10.5 ċenteżmi, traħħis ta' 20%. La int ettejn lil pajjiżna ikollu għar aħjar, int li għandek karozza elettrika, int li tixtieq li jkollok karozza elettrika, lilek aħna se nwiżnuk biex ngħinuk ħalli tagħmel dan il-pass għal ġid tal-ambjent ta' pajjiżna. Bernard Grech qal li Gvern Nazzjonalista jemmen ħafna fil-potenzjal tal-karozzi elettriċi, għalhekk l-Istat għandu jirrikonoxxi lil min jinvesti f'karozza elettrika għaliex bis-saħħa tiegħek titwal il-ħajja tan-nies filwaqt li tonqos ukoll l-ispiża finanzjarja dedikata għas-saħħa li tista' tiġi investita f'inizjattivi oħrajn. Bernard Grech qal li kull karozza elettrika fit-triq hija karozza inqas li ddaħħan li ssarraf f'inqas każijiet ta' problemi ta' saħħa marbuta ma' mard respiratorju. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li bħalissa hemm skema tal-Ene Malta biex min għandu karozza elettrika jista' japplika għal dik li suppost hija rata preferenzjali matul il-lejl, in-night tariff. Iżda din is-suppost night tariff mingħajr tariff xejn. Dan għaliex bi 13 ċenteżmu għal kull unit li tuża biex tiċċarġa l-karozza tiegħek qed tispiċċa tħallas ola mill-irħas tariffa ta' matul il-ġurnata. F'dan ir-rigward il-Partit Nazzjonalista qed joffri proposta konkreta. Minn flok 13 cents inti se tħallas 10 cents 5. 10 ċenteżmi u nofs taħt Gvern Nazzjonalista. Dan ifisser traħħis ta' 20% fuq ir-rata li inti qed tħallas illum. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jemmel li wħud mill-iskemi preżenti mhumiex effettivi fosthom l-iskema tal-batteriji domestiċi, skema li waslet biex ftit huma dawk li rikorrew għaliha għaliex is-sussidju huwa baxx wisq ikkumparat mal-ispiża. Huwa qal li għalhekk din l-iskema jeħtieġ tinbidel ta' taħt fuq għaliex hija opportunità oħra fejn il-konsumatur iżid l-enerġija ġġenerata fuq il-bejt tiegħu u jużaw minflok ibiħha. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem fuq aktar proposti sabiex il-poplu Malti wawċi ikollu l-irħas kontijiet u l-iktar arja nadifa possibbli.